L-oriġini tal-agopuntura jew kif inhi magħrufa ħjar bl-Ingliż acupuncture tmur lura 20 ta' eluf ta' snin, possibilment bejn 5000 u 6000 sena ilu fi żmien in-Neolitiċi fiċ-Ċina. F'Malta l-agopuntura għandha storja interessanti għal minn meta l-perit ġab tim mediku Ċiniż biex jikkura lil ħaddiema tar-Red China Dock. Dawn it-tobba Ċiniżi jemmnu li l-fejqan għandu jkun wieħed naturali permezz ta' tekniki bħal agopuntura u mediċina bħat-te. Minħabba fekk il-ħaddiema tar-Red China Dock rridu li jiġu trattati minnhom u minn tofthom l-appoġġ kollu tiegħu. Tkellimna mal-ispeċjalista fl-agopuntura u Malta Dr. Yang Li Bai li spjega b'mod ċar kif isir il-proċess u x'vantaġġi għandu dan it-trattament tradizzjonali. Dr. Yang enfasizza kif l-agopuntura tiffoka fuq l-istimulazzjoni ta' punti speċifiċi fil-ġisem biex tgħin fil-fejqan u tnaqqas l-uġieħ. The acupoint is a regulation station, just like a policeman station or hospital. We can use the needles to enhance the acupoint, to balance the energy, the body's energy. We can treat various health issues such as pain management, depression and anxiety. Skont Dr. Yang, il-proċess tal-agopuntura jibda billi jistaqsi dwar l-istorja medika tal-pazjent u s-sintomi li jkun qed iħoss. Hawnhekk jintużaw labarfini ħafna darba biss għal bejn 15 u 30 minuta skont il-każ. Din il-prattika antika li bdiet fiċ-Ċina għadha sal-lum tiġi adottata madwar id-dinja bħala metodu alternattiv ta' kura. Fil-fatt, Dr. Yang Li Bai se jkun qed jagħti lezzjoni pubblika bl-ħlas nhar il-ħamis 4 ta' Settembru fis-7 ta' filgħaxija fiċ-Ċentru Kulturali Ċiniż. Din l-attività hija miftuħa l kulħadd u tifforma parti mill-inizjattivi kulturali u edukattivi li qed jittellaw mill-istituzzjoni biex jippromovu dialogu interkulturali u sensibilizzazzjoni dwar aspetti differenti tal-kultura u xjenza Ċiniża.